L-istudenti li jtemmu b'suċċess l-istudju tal-baċċelerat fl-inġinerija mill-kulleġġ għax-xjenza, teknoloġija u l-arti l-MCAST ser jibdew jingħataw il-warrant. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima u mill-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-binja tal-Istitut tal-Inġinerija u Trasport. Ħolma li saret realtà. Ekk diskrivew din l-aħbar l-istudenti tal-inġinerija Luke Sherry u Kim Gatt li indirizzaw il-konferenza. Luke li ilu 6 snin jistudja fl-MCAST qal li l-kursità dwar kif jaħdmu l-affarijiet waslitu biex jitħarreġ fl-inġinerija. Qal li issa wasal fit-tmiem l-istudju tiegħu u esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li bil-warrant jista' jittimbra l-approvazzjoni tax-xogħol li ser ikun qed jagħmel bħala inġinier. Huwa sens ta' sodisfazzjon kbir u ferħ li fl-aħħar wara 6 snin ta' studju ser nkunu qed niġu rikonoxxuti daqs istituzzjonijiet oħra. L-istess ħsieb qasmitu magħna Kim Gatt li fost il-ftit studenti nisa fl-MCAST li qed jistudjaw l-inġinerija. Hija qalet li din kienet aħbar li ilha tistenna biex għada pitada tibda tiddisinja l-ajruplani. L-ispirazzjonijiet li nixtieq li wara l-lesti u hekk Alla jrid inġib il-warrant kif issa ħajkollna inkompli biex nistudja fuq l-avjazzjoni u nispeċjalizza fuq l-avjazzjoni. Il-prinċipal tal-MCAST James Calleja deskriva dan il-mument bħala passaqli fejn il-perseveranza ta' numru ta' nies waslet biex l-istudenti tal-MCAST jingħataw il-warrant bħal studenti li jitħarġu f'istituzzjonijiet edukattivi oħra. L-istess sentiment esprimih id-direttur tal-Istitut tal-Inġinerija u Trasport Stephen Samut. Għalina bħala MCAST hija biex ngħiduk sodisfazzjon doppju. Sodisfazzjoni għax qed naraw ix-xogħol li għamlu l-letturi u li għamilna bħala MCAST qed jiġi jieħu l-valur tiegħu u anke x'naraw l-istudenti tagħna iħossuhom gburin għax aħna li nagħmlu l-istudenti tagħna l-istudenti dejjem għandhom post f'qalbna f'dak kollu li nagħmlu. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima deskriva lill-MCAST bħala sieħba strateġika fil-qasam soċjo-ekonomiku. Qal ukoll li kienet inġusta li dawn l-istudenti ma kinux jingħataw il-warrant. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi qal li bħalissa ninsabu fi żmien meta l-ekonomija tagħna qed tinbidel fosthom fejn tidħol id-dekarbonizzazzjoni u li dan ser iseħħ b'riżultat ta' ħidmet l-inġiniera.